L-istruttura l-ġdida fil-bord tal-immaniġġjar fid-dar tal-anzjani San Vincenz de Paul hija magħmula mill-eks imħallef Philip Xiberras fil-kariga ta' chairperson, id-deputant chairperson Marcon Ali, il-kap eżekuttiv Josien Kutajjar flimkien mal-4 membri Gunter Abela, Marvin Formosa, Gejtu Mirċieqa u Chris Grech. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Mary Louise Colero Prega fissret li din l-istruttura l-ġdida hija waħda maħsuba biex tipprovdi aktar servizzi ta' kwalità lill-anzjani li għandhom dipendenza kbira. Colero Prega nżidet tajt li r-riżorsi f'din ir-residenza għandhom jagħtu l-valur tal-flus imħallsa mit-taxxi tal-poplu fil-waqt li tintlaħaq il-mira tas-sostenibilità f'dan il-qasam. Il-Ministru qalet li din hija biss waħda mill-ħolqa ta' riformi f'dan il-qasam. Wara proċess ta' evalwazzjoni sieħa għadna qed inkomplu nevalwaw, derilna li għal din it-tip ta' residenza jeħtieġ li jkollna kumitat ta' tmexxija li jkun qiegħed jiffoka fuq id-diversità tas-servizzi. Din hija biss l-ewwel pass fil-diversi ħoloq li rridu nagħmlu għal katina ta' servizzi li rridu noffru għal dan is-settur. Ewlen infosthom irridu naċċertaw irwieħna li nkunu qegħdin nagħtu esperjenza ta' kwalità ta' ħajja lill-anzjani tagħna fid-diversi stadji tal-proċess tal-anzjanità. Ġifieri billi nassiguraw l-attività li jkun hemm l-opportunitajiet ta' nżommu l-anzjanità attivi, nagħtuhom is-sapport u l-kura li hemm bżonn fid-diversi stadji tagħhom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Franco Mirċieqa qal li wara perjodu ta' ftit ġimgħat li matulhom ġiet analizzata s-sitwazzjoni f'San Vincenz de Paul, ħassew il-bżonn ta' struttura aktar b'saħħitha fit-tmexxija. Is-Segretarju Parlamentari sostna li minħabba s-servizzi varji li joffri raw il-bżonn ta' struttura ta' management aktar b'saħħitha minn dik eżistenti. One News tkellem ma' Segretarju Parlamentari dwar l-irwol ta' dan il-management il-ġdid. Il-management board li ħabadna u ovvjament importanti għaliex għandu bżonn li jimraħ fuq l-isptar kollu kemm hu. Qabel l-istruttura kienet ta' superintendent u aħna rajna l-bżonn li jkun hemm board għal raġuni li dan l-isptar għandu servizzi varji mhux biss ta' nursing, tobba, OT u physios imma anke ta' servizzi ta' trasport, ta' security, ta' kċina, eċetera. Għalhekk importanti li dal-board imexxi dawn l-istrutturi kollha u jaqgħadhom flimkien, ovvjament ikun hemm daqsxejn aktar ta' accountability f'kull dipartiment li għandna f'San Vincenz. U għassaħa li San Vincenz de Paul għandu jkun il-post li jilqa' fih pazjenti li ma jistgħux jibqgħu jgħixu fil-komunità u fid-djar tagħhom iżda jridu jkomplu l-kontinwità tal-long term care.